Nilqakom lura l-flusek, infakarkom li għadna kif konna qed nitkellmu dwar il-budget tal-Unjoni Ewropea u n-negozjati li għaddejjin bħalissa mal-President tagħna Mark Scicluna Bartoli. Issa ħanbidlu ftit is-suġġett u ħanitkellmu fuq funds u ETFs ma' l-President liħor tagħna Gabriel Mansueto. Gabriel, insellimlek mill-ġdid. Insellimlek. Gabriel, xi jumejn ilu kien hemm din il-konferenza ġewwa l-Borza ta' Malta fejn inti kont tkellim ewlieni u fil-fatt it-topic kien fuq funds u ETFs. Allura l-benefiċċju tat-telespettaturi ma setax jiġi il-konferenza għandu l-opportunità li jerġa' jisma' fuq dan is-suġġett. Tispjegana ftit x'inhuma funds u ETFs, Gabriel? Bażikament, funds u ETFs huma żewġ tipi ta' investimenti kollettivi, features simili u ovvjament imbagħad hemm numru ta' differenzi. Il-funds kienu l-ewwel tip minnhom it-tnejn li ġew introdotti l-ewwel, eventwalment bl-għajnuna tat-teknoloġija u bil-mod kif is-swieq anke żviluppaw matul iż-żmien ġew introdotti l-ETFs ukoll. L-iskop ta' dawn iż-żewġ tipi ta' investimenti huwa li jilħqu l-objective tagħhom billi jipprovdu diversification, il-firxa li dejjem nirrepetu mal-investituri l-importanza li wieħed jifresh flusu biex inaqqas numru ta' riski. U bl-għajnuna ta' kemm il-funds kif ukoll tal-ETFs dan ir-riskju jista' jonqos għax it-tnejn li huma jinvestu f'numru differenti ta' investimenti u allura l-investitur mhux qed jitfa' flusu f'numru żgħir ta' kumpanniji imma fuq firxa wiesa'. Hemm numru ta' similarities kif għad bejn daw iż-żewġ tipi ta' investimenti. L-ewwel waħda hija li meta investitur qed jinvesti ġo fund jew ġo ETF, ġo exchange traded fund, dawk il-flus mihomx investiti ġo kumpanija waħda jew tnejn jew numru żgħir, imma hemm numru kbir. U kull wieħed minn dawn l-investituri ikun qed jixtri units ġo dawn l-investimenti. Il-firxa kbira li jġibu dawn l-investimenti mbagħad toħodna għat-tieni similarity li hija il-benefiċċju tad-diversification. U diversification importanti li napprezzaw il-fatt li l-firxa ma tiggarantix il-kapital imma tagħmel l-investiment tagħna iktar safe. Tnaqqas ir-riskju li jekk jien għandi investiment fuq 5 kumpanniji, jekk marret waħda ħażina, jiena probabbilment tlift bejn ieħor 20% mill-kapital tiegħi jekk mifruxin bl-istess weighting. Ġo fund jew ġo ETF dan ir-riskju jonqos ħafna għax il-firxa normalment tkun kbira ħafna. Teżisti livelli differenti ta' diversification. Jien jista' jkolli fund jew ETF li investi ġo numru differenti ta' banek u dik hija firxa imma firxa limitata ġo l-istess settur proset, u mbagħad jista' jkolli wkoll firxa fuq pajjiżi differenti, fuq industri differenti jew bonds differenti u shares differenti. Ovvjament, iktar ma nifirxu normalment ir-riskju ikun inqas. Similarity oħra bejn daw żewġ tip ta' investimenti hija dik li ngħidula open-ended investments. Open-ended investment huwa dak l-investiment li iktar ma tiżdied id-domanda lih, iktar jiżdiedu il-units. Ġifieri il-fund manager jew l-ETF provider jikkrea iktar units biex jakkomoda għad-domanda. Dan għal kontlarju ta' shares jew ta' bonds kwotati fuq boros ewlenin fejn għandek ammont limitat. Daqshekk fejn għandek ammont limitat ta' shares jew bonds partikolari. Mbagħad l-aħħar similarity hija kull wieħed minn dawn l-investments għandu objective li jrid jilħaq. Kull investiment jitlaq mill-punto di partenza ta' fejn irid jasal x'inhu l-objective li rridu nilħu. U kull wieħed minn daw il-funds għandu dik ngħidu it-tema tiegħu li ħajfresh l-investimenti tiegħu fuq numru differenti ta' kumpanniji biex jilħaq dak l-iskop li għandu. Gabriel, semmejt ħafna similarities. Issa aħna nismgħu naqraw li bejn il-funds u l-ETFs hemm ukoll ħafna differenzi. Forsi tgħidilna ftit dwar dawn id-differenzi. Hemm numru ta' differenzi importanti li investitur li qed iħares li jinvesti daw it-tip ta' investimenti irid importanti japprezzhom u jifhimhom. L-ewwel waħda hija li fund huwa actively managed, jiġifieri għandek tim ta' analisti, traders, għandek ukoll il-fund manager li eventwalment qed jieħu d-deċiżjoni f'liema kumpaniji se jinvesti u dawk għabbażi tal-analiżi li jkun għamel it-tim tiegħu dawk il-kumpaniji li ħajelimina mill-portafoll tiegħu. U allura dan il-portafoll jew din l-attività ġo fund qed tikkrea biex ngħidu hekk movimenti differenti minn perjodu għal ieħor ġo dan il-fund. Allura għandek investiment li huwa high
u li qed jinbidel ma' ċirkostanzi u ma' żmien. Minn banda l-oħra ġo ETF, l-investiment huwa wieħed passive. Ġifieri li l-ETF provider jiddeċiedi li ma' index irid jitrekja jew irid jimxi miegħu u jixtri l-istess kumpanniji li jagħmlu dak l-indiċi. Ġifieri jekk jiena irrid nitrekja l-performance tal-FTSE 100 l-ikbar kumpanija fir-Renju Unit, l-ETF manager jew l-ETF provider jixtri l-istess kumpanniji skont il-weighting tagħhom, skont l-importanza tagħhom fuq dak is-suq u eventwalment il-prezz tal-investiment ħajimxi in line mal-istess index. Differenza oħra hija l-management fees. Il-management fees ovvjament iktar ma tinvolvi xogħol, iktar ħajkun hemm spejjeż. U allura an actively managed fund, ġifieri il-funds li ma jimxux eżatt mal-index imma qegħdin jażlu l-kumpaniji tajbin minn dawk inqas tajbin, jinvolvu iktar xogħol, jinvolvu teams ikbar ta' individwi, ovvjament dawn iridu jitħallsu u allura ħabba din ix-xogħol li jġib miegħu l-actively managed fund, il-management fees huma iktar għolin. Ħafna ETFs xogħolhom huwa kif għadt iktar kmieni li purament jitrekjaw l-indiċi. U allura ix-xogħol ħafna drabi huwa involut fil-bidu bi ftit rebalancing normalment darbtejn jew erba' darbiet matul is-sena kemm iġibu l-index jew l-investiment eżatt pariċ l-index biex imbagħad jibqgħu jimxu flimkien. U allura dak huwa passively managed u hemmhekk l-ispejjeż huma ferm inqas. Differenza oħra hija l-brokerage costs. L-ETFs kif ħanaraw f'punt iktar tard f'din għal din il-mistoqsija jitrejdjaw jew ma' negozjati kif wieħed jixtri jew bih ix-shares u allura ħafna mill-stock exchanges fejn dawn jitrejdjaw japplikaw dik li jgħidula minimum fee. Allura l-investiment ġo ETF jista' jġor minimum fee xi drabi iktar għolja minn ta' fund għax fund ħafna drabi jiġi charged percentage bħala l-initial fee u allura dik dvarja skont l-investiment li wieħed ikun qiegħed jagħmel. Il-minimum investment li hija differenza oħra idvarja wkoll. Ħafna drabi fund jittollera minimum investment ta' 40-50 euro fix-xahar għal dawk l-investimenti li jkunu ngħidulhom regular premiums, regular savings. U allura il-minimum investment ġo fund ħafna drabi ikun wieħed żgħir. Jekk ikun regular premium, jekk ikun a lump sum investment ġifieri somma ta' darba u daqshekk ħafna drabi dak il-minimum investment ikun bejn 2500 euro u 5000 euro. Fil-każ ta' ETF ma tistax jitwal binqas minn 2000 u xejn. Ħafna drabi le, ekku, ovvjament jekk inti għandek minimum regular premiums, hemmhekk normalment l-ammont jkunu ferm inqas. Fil-każ ta' ETF, l-ammont il-minimum investment huwa equal għal 1 unit f'dak l-ETF. Ġrek jien l-ETF tiegħi qed jitrejdja bi prezz ta' more or less 100 euro, mela jiena il-minimum investment f'dak il-każ irid ikun 100 euro. U biex nallaċċjaħ ukoll mal-punt li għadni kemm semmejt fuq il-brokerage fee, jekk il-provider tiegħi ħa jiċċarġjani minimum fee ta' 6 euros, 10 euros fuq investiment ta' 100 euro, dik qed ngħidu minimum charge ta' 6% jew 10% li hija kkonsidrata rata għolja ħafna. Differenza oħra huwa il-prezz kif jiġi determinat. Il-fund, il-prezz tiegħu huwa determinat fl-aħħar tal-ġurnata. Mela jekk jien ħaninvesti ġo fund jew ħanbih l-investiment ġo fund partikolari, mhux ħankun naf il-prezz eżatt qabel xejn ħanagħmel transazzjoni tiegħi. Ġifieri jiena ħammurant il-broker tiegħi, ħammurant il-fund provider, ħanajdu li rrid ninvesti iktar, imma mhux ħankun naf il-prezz immedjatament għax il-prezz ta' fund jiġi determinat wara li s-swieq jagħlqu, dak li ngħidulu n-net asset value tal-fund. Fil-każ ta' exchange traded fund jittrejdja purament kif aħna nixtru bħal shares eżatt fuq suq lokali, fuq is-swieq internazzjonali. U allura l-prezz jien nista' niddetermina jiena. Jien nista' nażel bilma prezz irrid nixtru bilma prezz irrid inbih. Issa, għal dawn l-investimenti, hemm suq għalihom Gabriel? Hemm suq kemm għall-ETFs kif ukoll għall-funds, fil-każ tal-ETFs simili għal dak li għadni kemm għadd. Jekk jiena rrid inbih l-ETF tiegħi ġifieri nagħlaq l-investiment tiegħi jew ninvesti iktar mill-istess ETF jew ġo ETF ġdid, irrid immur fuq stock exchange nara l-prezzijiet nista' nissettja limitu tal-imma prezz jiena lest li nħallas jew nista' naċċetta il-prezz li min qiegħed ibih
qiegħed joffri. U allura minnu familjari ma' xiri jew investimenti f'shares diretti li TFs jaħdmu l-istess u dan in-negozju isir waqt li l-stock exchanges huma miftuħin. Eżatt kif wieħed jitradja shares. Fil-każ ta' fund, kif għadt iktar kmieni, it-trading jew il-bejħ u x-xiri ma jsirx waqt il-ġurnata tal-stock exchange huwa miftuħ, imma isir fl-aħħar tal-ġurnata jekk ETF jiena rrid inbih l-ETF irid immur fuq stock exchange u nsib buyer, jekk jiena rrid inbih fund immur għand il-fund manager u l-fund manager ħajoffri li jieħu l-units u jtini l-flus minn flokhom. Gabriel, ħafna punti li xtaqt niddiskuti ma sfortunatament il-ħinu dak li hu bħal riski u hekk forsi nagħmlu xi programmi ieħor nittakiljaw dawn il-mistoqsijiet. Nirringrazzjak ħafna tal-informazzjoni, nirraġa' ringrazzja lilek Mark, grazzi tal-ħin tagħkom. Bekk wasalna fit-tmiem edizzjoni oħra ta' Flusek, bħal dejjem ringrazzjamenti tiegħi jmorru għal New Age Media, l-producers tal-programm, nirringrazzja l-crew tekniku ta' Net Television, nirringrazzja lill-sponsors tiegħi u fuq kollox nirringrazzja lilkom tal-li dejjem isseguna. Nagħmel appuntament magħkom għal ġimgħa d-dieħla, saħħa u grazzi.